Żagħżugħ ta' 24 sena mill-Albanija u li joqgħod ħażabbar jinsab fil-periklu tal-mewt wara li ndarab serjament f'inċident ta' traffiku fil-Ġnejna. L-inċident seħħa l-ħabta tad-9 ta' filgħodu fit-triq il-Ġnejna meta żagħżugħ telef il-kontroll tal-van u baqa' nieżel bih b'kollox fil-wied. Xhieda fuq il-post qalu li żagħżugħ kien niżel in-niżla u tilef il-kontroll ta' trakk bil-konsegwenza li ħareġ minn fuq crash barrier u trakk li kienet iġorr il-ħamrija spiċċa tara l madwar 10 metri sakemm inqasam u spiċċa f'biċtejn. Mad-daqqa il-kaxxa ta' wara tqaċtet minn mat-trakk u taret diversi metri. Il-kabina ċarbet ħsarat kbar waqt li x-xufier spiċċa imbeżaq minna u spiċċa falqa. Ix-xufier ingħata l-ewwel għajnuna minn residenti li joqogħdu fl-inħawi sakemm waslu ħaddiema tas-salvataġġ tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim mediku mill-Isptar Mater Dei immexxi mit-tabib tal-emerġenza Dr. Michael Spiteri. F'operazzjoni mill-aktar delikata u li ħadet madwar 3 kwarti, ix-xufier ġie stabbilizzat fl-għalqa sakemm eventwalment ittella fl-ambulanza li kienet qed tistennih fit-triq. Ftit tal-ħin wara l-wasla tiegħu fl-Isptar Mater Dei, il-ġuvni ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali l-investigazzjoni qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.